Agata Barbara kienet l-ewwel membru parlamentari mara, l-ewwel Ministru mara, l-ewwel Aġent Prim Ministru mara u l-ewwel u s'issa l-unika President ta' Repubblika mara. Imwielda ħażebbar fil-11 ta' Marzu 1923, Barbara ħadmet bħala għalliema qabel ma daħlet fil-politika. Kienet tattendi l-meetings tal-Partit Laburista ma' missiera u minn hemm nibet l-interess fil-politika wara li jarfet li l-prinċipji laburisti kienu l-prinċipji li kienet temmen fihom hija. Fl-1947 saret l-ewwel mara membru parlamentari fil-Parlament ta' Malta fl-età ta' 24 sena wara li kontestat l-ewwel elezzjoni ġenerali tagħha f'isem il-Partit Laburista. Huwa maħsub li 65 sena ilu Agata Barbara kienet l-ewwel mara Maltija li bħala membru parlamentari kellha l-istess salarju ta' raġel dak iż-żmien 40 lira fix-xahar. Kienet mur il-Parlament bil-karozza tal-linja u meta l-Parlament kien jiltaqa' fil-għaxija kien imur missiera jistennija ħdejn il-bieb tal-palazz. Meta l-Partit Laburista rebaħ l-elezzjoni ġenerali tal-1955, il-Prim Ministru Mintoff ħatar lil Agata bħala Ministru tal-Edukazzjoni. Wara xahar biss mill-ħatra tagħha l-istudenti li kienu jattendu l-iskola żdiedu b'5,000. Daħlet fis-seħħ l-iskola obbligatorja sa 14-il sena u mingħajr ħlas. Bdew jitqasmu pitazzi u kodba b'xejn. Infetħu l-ewwel skejjel speċjali waqt li l-istudenti bniet ingħataw id-dritt li jitalmu suġġetti bħal xjenza. Fl-1958 wara r-riżenja ta' Gvern Laburista u protesti kbar kontra l-Ingliżi, Agata Barbara damet 12 jum arrestata u 32 jum il-ħabs. Fis-sebgħinijiet inħatret Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni, Kultura u Qasam Soċjali. Iżidet l-età obbligatorja tat-tagħlim minn 14-il sena għal 16-il sena u bdew jitwaqfu l-iskejjel ta' snajja. Ħadmet biex in-nisa setgħu jibdew jingħataw paga daqs l-irġiel biex jieħdu l-lif tal-maternità bi ħlas, biex beda jingħata Children's Allowance u wkoll biex dittingħata l-pensjoni ta' żewġ terzi. Bħallum 30 sena fis-16 ta' Frar tal-1982 imbagħad Agata Barbara nħatret it-tielet President ta' Repubblika. Dakinhar tal-ħatra tagħha l-Prim Ministru Mintoff kien qalek fuqha. Agata Barbara hija ta' eżempju għan-nisa Maltin, jalla fil-ġejjieni jkollna nisa oħra bħala. Agata Barbara mietet fl-4 ta' Frar tas-sena 2002 fl-età ta' 78 sena u ingħatat funeral statali.